Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena l-infiq sħiħ mit-turisti li żaru pajjiżna kien stmat li jlaħħaq 2.6 biljun euro skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fil-fatt bejn Jannar u Settembru li għaddew il-kwalità tat-turisti komplet tiżdied hekk kif dawn ħallew aktar flus fl-ekonomija Maltija meta mqabbel mas-sena l-oħra li rreġistrat l-aħħar rekord nazzjonali. Iż-żieda kienet tlaħħaq għal 23.4%. L-infiq medju ras ras tela l-926 euro kull turist. Statistika separata mill-NSO urit li f'Settembru biss in-nefqa tat-turisti qabżet 385 miljun euro, 24% aktar. Dan meta kważi 340,000 turist żaru Malta l-btala u aktar minn 15,000 għal raġunijiet ta' xogħol. Sa dan it-tant mill-istatistika tal-ewwel 9 xhur joħroġ li aktar minn 2,766,000 turist żaru pajjiżna, żieda ta' 21.1% fuq l-istess perjodu sena ilu. Dan fil-waqt li kważi 60% tat-turisti kollha f'pajjiżna raqdu mill-inqas lejl f'Għawdex.